hekk fis-sala tal-atta l-voti fin-naxxar hekk kif il-Partit Nazzjonalista irnexxilu jikseb il-maġġoranza anke f'din il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar. Kif kont qed ngħid ftit sekondi ilu kienet taqtija kbira taqtija qawwija bejn iż-żewġ partiti li l-Partit Nazzjonalista irnexxilu jirbaħ fl-aħħar momenti tagħha. Nixtieq nawgula mill-qalb hawnhekk lill-kandidati kollha li ħadu sehem f'din l-elezzjoni li taw mhix ngħidlek bawsa l-aħħar illi din it-taqtija missielta sal-aħħar momenti. Se nkun qed ningħaqad magħkom minn hawn u ftit ieħor mallura is-sindku ta' din il-lokalità illi maħ se nkunu qed nitkellmu dwar dan ir-riżultat. Jalla l-ewwel kummenti tiegħek issa. Moment ta' stendija twal wara ħafna sigħat fl-aħħar riżultat, riżultat kull mistoħol il-lokalità tagħna u l-Partit Nazzjonalista. Kif kex ta' din it-taqtija sal-aħħar? Aħna ħafna ejja, stennija sal-aħħar kif tafu kien hemm bas kemm ftit differenza ta' voti. Wallek nirringrazzja l dawk li kienu hawnhekk magħna waqt il-dawl jiem. Proset ħafna nawgurawlek, Graziella.